Rasi mistrieħa mill-Partit Laburista għax hemm sistema f'posta u bil-costings. Dan intqal mill-eks Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat waqt il-programm Sibt il-punt fuq One. Rasi mistrieħa fuq il-Partit Laburista għax hemm sistema in place llum il-ġurnata li ilha in place mill-2008 fil-verità illi l-affarijiet kollha li nkunu qegħdin ngħidu ikkun hemm sistema ta' costings warajhom, hemm sistema li tkun verament mhux sempliċiment ġi Joseph Muscat fuq Manuel Mikallef jgħidlek isma' għandi din l-idea għal manifest elettorali ħamilha u inti tgħid kemm tajba din u mbagħad toħroġha fl-aħħar. U għazit jgħid li l-Partit Laburista huwa ambizzjuż ħafna, fost l-oħrajn bil-proposta tas super bonus ta' 1,000 euro lil ħaddiema Maltin u Għawċin. Iżda huwa jinsab rasu mistrieħa li nistgħu naffordjawha għax hemm din is-sistema. Innota wkoll il-kuntrast mal-Partit Nazzjonalista, fost l-oħrajn bil-proposta tal-Panelli, fejn li kieku jkun hemm bżonn spazju 150 darba daqs il-fosos tal-Furjana. L-iżbalji ta' mijiet ta' miljuni fl-iskema tal-first time buyers u s-suppost esperti li ma huma esperti xejn. Zid jgħid li kieku għal-Partit Nazzjonalista mhux tal-li ma jirħsux il-kontijiet iżda jkollhom jolew. U l-veru problema hija li nitilfu dak li għandna. Il-problema l-kbira hija li bit-taħwit li jġibu anka li għandna nitilfu. Jiġifieri bit-taħwit li jġibu mhux ma jorħsux il-kontijiet kif qegħdi jgħidu li ħajorħsu, li jkollhom jerġgħu jolew il-kontijiet. Dik hija l-veru problema, ġifieri l-veru problema mhux li ma jagħmlux dak li qegħdin iwedu, il-veru problema hija li nitilfu dak li għandna. Brabta mal-liġi tas-suċċessjoni proposta mill-Partit Nazzjonalista, Dr. Muscat qal li din il-proposta ilha qudiemu sa mill-2009, fejn iddeskrivija bħala l-aktar proposta regressiva li qatt jista' jagħmel partit politiku u żgħir jibda jħallas għal kbir. U qal li dak li qed jipproponi l-Partit Laburista huwa aktar fattibbli. Brabta mal-ekonomija huwa qal li rridu nibqgħu għaddejjin bis-saħħa anke fid-dawl ta' ċertifikati ekonomiċi b'saħħithom. Għal kif dan il-gvern minkejja attenzjonijiet ġeopolitiċi seta' jżomm dak li hemm fis-seħħ bħal pajjiżi oħrajn madwar id-dinja u l-Ewropa u ma jipproponi xejn aktar. Iżda l-Partit Laburista mhuwiex jagħmel dan. Fuq is-suq tax-xogħol f'pajjiżna Dr. Muscat qal li ninsabu f'sitwazzjoni fejn min irid jaħdem jista' jsib jaħdem. Dwar il-proġett ta' pompa tal-petrol fil-Mediterran f'Herzbank, l-eks Prim Ministru qal li dak mhuwiex territorju Malti, iżda baħar internazzjonali. Qal ukoll kif din iġġib magħha problemi ekoloġiċi u anke dawk ta' sigurtà. Żid jgħid li brabta mal-proposta li t-tanker tal-gass jinħareġ il-barra mill-Partit Nazzjonalista, qal li biex tirranġaħ trid waqfu milli jaħdem u niġu fuq l-interconnector biss bil-probabilità li jkun hemm qtuħ fid-dawl frekwenti. Dan minn barra li biex jinkera dan jiswa madwar 40 miljun euro fis-sena u bekk trid madwar 650 miljun euro. Brabta ma' sondaġġi huwa qal li kull elezzjoni tibda xejn b'xejn fil-waqt li nnota n-numru kbir ta' persuni li għadhom mhux deċiżi. Dr. Muscat qal li l-għażla hi jekk għandek xi ħaġa u tibni fuqha jew tażel xi ħaġa u titlef li għandek. Qal li bil-pjan tiegħu il-Partit Nazzjonalista jkisser dak li hemm fil-waqt li nnota li l-Prim Ministru Robert Abela ħad deċiżjonijiet importanti fi żminijiet diffiċli. L-eks Prim Ministru temm jgħid li l-frott li żera fl-aħħar snin għandu jkompli jitqassam għall-ġid tal-Maltin u l-Għawċin kollha. Kien hemm żmien din il-frotta dbielet, aħna li għamilna żbarnija fejjaqnija naqra. Rġajna tajnija naqra iktar ħajja u l-frotta bdejna qasmuha iktar. Issa il-frott bida jsir iktar bnin, qed jsir iktar ħelu għalhekk l-ewwa ta' mejju. Nittama din il-ħlewwa tista' tibqa' titqassam bejn kulħadd, nibdew l-iktar fost dawk li għandhom l-iktar bżonn u din il-frotta ssir imma mhux blejra, issir jekk kulħadd ikompli jaħdem flimkien.